Ali Ahmed Lano Saleh li kien ġie kkundannat 10 snin ħabs tal f'Diċembru 2016 ħataf u niżżel ajruplan f'Malta tkeċċa mill-pajjiż wara li skonta sentenza ta' priġunerija u kien instab ħati taħtif ta' ajruplan u atti ta' terrorizmu. Il-Pulizija spjegaw li r-raġel baqa' ma kkoperax mal-uffiċjal prinċipali tal-immigrazzjoni u nżamm f'ċentru ta' detenzjoni sakemm ġie skortat il-barra mill-pajjiż f'operazzjoni ta' ordni ta' ritorn. Il-Pulizija żiedu jgħidu li fil-konfront tar-raġel inħarġet ukoll ordni ta' projbizzjoni li bija ma jistax jerġa' jidħol f'Malta u f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. F'din l-operazzjoni il-Pulizija kienu assistiti minn uffiċjali tad-detenzjoni. Ali Ahmed Lano Saleh kien ammetta l-akkużi u nstab ħati li fit-23 ta' Diċembru tal-2016 daħal fil-kabina tal-bdoti ħataf titira fl-ispazju tal-ajru Libjan u ordna li tibdel triq ta' u titniżżel f'Malta. L-ajruplan tal-għamla Airbus A320 tal-Africa Airways kif titira interna fil-Libja minn Sabħa għal Tripli, iżda minn flok tniżżel Malta għaliex iż-żewġ pirati tal-ajru bdew jeddu li jisplodu l-ajruplan jekk jinżel il-Libja. Saleh instab ħati wkoll li dakinhar għeddet lill-ekwipaġġ barmi li wara rriżultaw li kienu folots. L-ajruplan tal-Africa Airways kellu 111 il-passiġġier u 6 membri tal-ekwipaġġ.